Lumumba hija ġurnata importanti ħafna għall-BMIT. Qed inħabbru investiment ta' fuq minn 3 miljun euro f'data center ġdid biex insaħħu l-pożizzjoni tagħna bħala l-akbar data center f'Malta. Data centers fil-fatt għandna issa aktar minn wieħed, għandna xi tlieta, u minnhom noffru servizzi lill-klijenti fis-swieq diversi f'online gaming, imma kif ukoll lill-settur finanzjarju kif ukoll kumpaniji oħrajn. Dan l-investiment ovvjament qed inżidu l-kapaċità li għandna biex noffru u nilqu swieq diversi Malta kif ukoll barra minn pajjiżna. Naħseb li l-Gvern illum qed jiċċelebra suċċess tal-privat. Kumpaniji bħal BMIT huma kumpaniji li l-messaġġ li jagħtu lill-suq lokali u anke suq internazzjonali u tista' tikkwalifikah fit-tlieta. Il-fatt li għandna kumpaniji professjonali li jagħtu servizzi speċjalizzati, il-fatt li għandek impjegi ta' valur miżjud u allura fl-ekonomija għandek l-injection ta' ħaddiema li huma iżjed speċjalizzati wkoll, u l-fatt li għandek reputazzjoni internazzjonali ta' fiduċja li għax biex inti tuża l-tip ta' servizzi li joffru l-BMIT li tikollok fiduċja fil-kumpaniji. U allura dina taħdem f'sinerġija ma' dak li għandu f'moħħu l-Gvern fil-viżjoni ekonomika tal-Gvern illi jolli l-kwalità ta' servizzi li noffru lokalment, illi konna reputazzjoni iktar b'sakkita fin-niche markets kollha illi l-Gvern jiddex jiġi u jara illi jkunu qegħdin jikbru u jespandu fil-pajjiż u allura jwassal biex jattira iktar investiment dirett barrani u jkun hemm iżjed ukoll enerġija lokalment biex dawk l-operaturi ekonomiċi li qegħdin joperaw tiġà jespandu l-operat tagħhom.